Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li f'Lulju l-ammont ta' turisti li waslu f'pajjiżna qabżu 305,000 persuna. Din hija żieda ta' 5.4% meta mqabbla ma' Lulju tas-sena li għaddiet. L-ammont tal-jiem mqattajn żdiedu wkoll bi kważi 2% meta mqabbla ma' Lulju 2018 biex issa qabżu 2,400,000 lejl. In-nefqa tat-turisti tul dan ix-xahar kienet ta' kważi 285 miljun euro, żieda ta' kważi 2% meta mqabbla mal-istess xahar fl-2018. L-istatistika tal-NSO qalet ukoll li fl-ewwel 7 xhur tas-sena żaru pajjiżna l fuq minn 1,5 miljun persuna, żieda ta' kważi 4% meta mqabbla mal-ewwel 7 xhur tal-2018. L-iljieli f'dan il-perjodu żdiedu bi 2.2% għal kważi 10,300,000 lejl. In-nefqa f'dan iż-żmien kienet dik ta' kważi 1,200 miljun euro, 4.3% iktar minn dik irreġistrata fl-ewwel 7 xhur tas-sena li għaddiet. B'reazzjoni għal din l-aħbar, il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi stqarr li dawn ir-riżultati jikkonfermaw kif il-miżuri li ħall-Gvern fis-settur tat-turiżmu qegħdin iħallu l-frott. L-istrateġija tagħna dan is-settur huwa li nifirxu t-turiżmu mas-sena kollha. Li minn dan nixtiequ wkoll li nattiraw turisti lejn pajjiżna li lest jonfoq aktar u jħalli aktar ġid fil-pajjiż. Biex dan iseħħ irridu niddiversifikaw l-offerta tagħna lejn pajjiżi li lin minna, insaħħu l-core markets tagħna, però ntejbu wkoll il-prodott. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.